Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal: Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Hija silta qasira ħafna din mill-kapitlu 11 ta' San Mattew, imma hija waħda mis-siltiet tal-ikbar faraġġ li nsibu fl-Evanġelju. L-ewwel nett Ġesu ma jbiet lil ħadd. Kultant aħna naħsbu li rrabjat magħna, li għandu l-geddum magħna. Ejjew għandi. Ta' min nieqfu fuq din l-istedina ta' Ġesu. M'hemmx għalfejn tistaħbew meta nkun għaddejjin. Ejjew għandi. U lil min qiegħed jistieden. Intom il-koll li tinsabu maħabtin u mtaqlin. Ġifieri f'dan il-mumenti mela ta' nħossuna mħabtin, ikun xi tkun iċ-ċirkostanza u l-kawża tat-taħbit, tat-toqol imtaqlin jgħid. Ejjew għandi, jiena inserraħkom. Ma ngħidu kif se jserraħna Ġesu. Interessanti ħafna li jkompli jitkellem fuq il-madmat u t-toqol. Jiġifieri mhux se jneħħi lid-diffikultajiet Ġesu. Se jgħinni ngħix bihom u forsi wkoll li hemm minnhom. Jitkellem dwar il-madmat huwa dak li kienu jintuża biex il-bejjem jintrabtu flimkien u jibqgħu ikun jista' il-bidwi imexxihom flimkien għall-loġiela b'mod speċjali, il-madmat. Kien jintuża wkoll għall-iskjavi sfortunatament, anke l-bnedmin kienu jorbtuhom flimkien. Imma dak iżjed biex joħduhom priġuniera. Il-madmat kien iżjed kważi għodda tal-bidja li inti loġiela jimxu flimkien ma' qogħdin permezz tal-madmat, imma hija xi ħaġa tqila. Il-madmat tiegħi. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. Donnu il-madmat ta' Ġesu se nkunu flimkien miegħu. Għax hemm bżonn tnejn, mhux waħedna. Huwa l-madmat ta' Ġesu. Mela jiena għalkemm imtaqqal se jkun hemm miegħu, se nkunu tnejn flimkien. U jgħid il-madmat tiegħi. Il-madmat tiegħi ħelu, il-ħlewa tiġi mill-preżenza tiegħu. It-toqol tiegħu ħafif, għax aħna tnejn ukoll, ġurruh tnejn. Ma jedinna wkoll xi ħaġa li hemm bżonn niftakruha, jedinna tgħallmu minni. Hija espressjoni għażiża ħafna mela ejjew għandi tgħallmu minni. U x'irid jgħallimna? Jiena ta' qalb ħelwa u umli. Kemm hemm bżonn inkunu hekk għal xulxin. Ta' qalb ħelwa u umli. Il-ħlewwa hija wkoll tradotta f'manswetudni, dik il-kapaċità li fil-ħlewwa li hija espressjoni tal-imħabba inti tgħader u taħfer. Il-Papa Franġisku juża l-kelma tenerezza. Ternura bl-Ispanjol, ħobb juża ħafna l-Papa, imma f'din il-ħlewwa ta' Ġesu li mhix kwistjoni li tkun soft, għax min jaħfer, min iħenn, min jgħader, li tkun qawwi ġol qalb tiegħu. Qalb ħelwa u umli mhijiex soft, hemm qawwa kbira
fl-idader u tħenn. U l-umiltà hija wkoll l-erf li wieħed jifhem min hu. Aħna min aħna. Mikrobu baqas jidher jew virus ma jidirx. Iniżilna rkubtejna. Aħna min aħna. Kultant ikonna arja. L-umiltà hija l-verità wkoll tal-istat tagħna. Biss mhux biex inkunu dawn jew depressed. L-umiltà hija wkoll li inti tgħix ma' ħaddieħor. Bniedem umli jgħix ma' ħaddieħor. Ġesu tneżża minn kollox, ma qadx ifittex tiegħu li daqsalla, sar bniedem. Bħalna f'kollox minn barra dnub. Obda sal-mewt. Min jobdi jitgħallem ikun umli. Għax inti ċċedi rida tiegħek għas-superjur tiegħek, mhix ħaġa faċli. Ukoll meta ċ-ċirkostanzi ġaluk tagħmel affarijiet ma tixtieqhomx, pereżempju l-mart. Min jaf kemm ikollna pjanijiet, u mbagħad inti jkollok tgħid m'hemmx tagħmel, qiegħed f'qiegħ ta' sodda. Dak kollu li jiena ppjanajt spiċċa. X'se nagħmel niddispra? Ejjew għandi intom ilkoll li tinsabu imħabtin u mtaqlin. U jiena inserraħkom. Illum l-interċessjoni ta' San Bonaventura li jippritka ħafna fuq il-qalb ta' Ġesu, il-qalb ħelwa u umli ta' Ġesu. U kien jgħallem li aħna nidħlu fil-misteru ta' Ġesu jekk nidħlu fil-personalità tiegħu. Il-qalb mhix biss il-muskolu, l-ewwel hija l-muskolu il-pompa li għandna fil-ġisem li tmexxi id-demm u tagħti l-ossiġnu. Imma hija l-personalità. Aħna wkoll il-Maltin għandna diversi modi kif niddeskrivu il-persuna billi ngħidu għandu qalbu tajba, qalbu tad-deheb. Ma mart ngħidu wkoll qalbu jibsa biex ma ngħidu xi kulur ukoll qalbu. Jew inkella ngħid qalbi sewda. Aħna nużaw anke nagħtuha ħafna kuluri l-qalb. Imma il-qalb għalina għax aħna għandna l-istess lingwa, l-istess familja tal-lingwa li kien jitkellem Ġesu. Il-qalb hija l-personalità. Minnu qalbu tajba huwa persuna tajba. Minnu qalbu jibsa baqalu naqra xi jitgħallem. Nitolbu allura li aħna jkollna l-qalb ta' Ġesu għal xulxin. Li nħobbuh kif iħobbna. U nħobbu xulxin kif iħobbna.